Lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'kesħa kbira f'armi fitum. Daħlet u wildet jiben, qalet il-bejjem li saħlu. Dik l-om f'qajra Marija u Ġesu dik it-tarbija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Lejli Grima. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla permezz ta' ibnek, intu rejt lil-ġnus kollha id-dawl tiegħek ta' dejjem. Għamil li aħna il-poplu tiegħek narfu s-sebħ kollu tal-feddej tagħna u narfuh dejjem iżjed sa ma narawh fid-dawl ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabbna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb lill-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li hu qatt ma rah. Dan hu l-kmandament li tagħna hu, li min iħobb lill-Alla iħobb ukoll lil ħuh. Kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija hu imwieled minn Alla, u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu lill-uliet Alla meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu, u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kull min hu imwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Il-kelma tal-mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Jeħlishom mill-qer u mill-moħrija, demmhom għażiż quddiem għajnejh, ħajjitolbu għalih dejjem u jikberkuh il-jum kollu. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbierku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Lilek iqimu l-ġnus kollha mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u r-rott il-ħelsin lil-maħqurin. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilea u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha
għaxu kien jallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh fidejh il-ktieb ta' Iżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għaxu ikkonsagrani, batni nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, id-dawl mill-ġdid lill-lomja, ir-rott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' għala il-ktieb taħlura l-qaddej u għad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu u beda jgħidilhom: din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimleħ lewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' Salluqa jippreżentalna dan ir-rakkont biex jurina min hu il-mulej. X'inhi l-missjoni tiegħu? L-ewwel qabel kollox huwa dak il-mibgħut ikkonsagrat mill-Ispirtu. Huwa liben tal-missier mibgħut fostna. Għaliex? Biex jatina il-ħelsien, biex jiftħilna għajnejna, biex ineħħi minna dak kollu li jaħqarna. U winiedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Xi tfisser din is-sena tal-grazzja tal-mulej? Tfisser is-sena li fija l-bniedem jintebaħ bl-imħabba bil-ħarsa li Alla għandu fuqu. Aħna anke b'mod sempliċi fuq żewġ arajjes x'ngħidu ħa grazzja ma' dik it-tfajla. Dak il-ġuvni ħa grazzja ma' dik it-tfajla. Jew dik il-tfajla tefet ħarsita ħadet grazzja ma' dak il-ġuvni. U jibdew flimkien mixja ta' imħabba. Ħafna drabi ħanqeżjes aħna omja għax ma nintebħux bil-grazzja ta' Alla. Ħafna drabi hemm affarijiet fil-ħajja tagħna ta' kuljum li lili u lilek iżommuni imjassar, iżommuni maħqur taħthom. Mu veru xejn li jiena immexxi l-ħajti. U għalhekk dawn l-affarijiet lilna jostakolawna ifixkluna milli nintebħu bil-ħarsa ta' Alla kollha mħabba fuqna. Jew għalhekk aħna wkoll nitolbu biex ikollna l-istess sentimenti li kellhom dawn in-nies fis-sinagoga ta' Nażaret. Meta jgħid għajnejn kulħadd kienu imsamra fuqu. Jalla aħna narfu insamru għajnejna ħajjitna fuq il-kelma ta' Alla, għax hija l-kelma ta' Alla li ddewwaqna l-imħabba tiegħu. Fiduċjusi jeżies fl-imħabba ta' Alla il-missier li batilna l-ibnu propju biex jurina imħabtu. Ejjew nitolbu l-missier u ngħidulu missierna ilqa it-talba tagħna, missierna ilqa it-talba tagħna. Għall-isqfijiet presbiteri u diakni
biex jgħixu id-don tal-Ispirtu li jissawwab fuqhom fit-tqejjed tal-idejn biex bħal Kristu huma jwasslu il-kelma lil ħuthom. Nitolbu missierna għal popli li għadhom jgħixu taħt dittatura u għal kull min huwa maħqur u imċaħħad mill-libertà. Nitolbu għalina l-koll biex ma naqgħux fl-ipokrisija li ngħidu li nħobbu lilek waqt li nibodu lil ħutna. Nitolbuk Mulej biex minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino inti tkompli tbierek il-familji tagħna. Kompli kun għalihom id-dawl li jiddi fil-qalb ta' kull membru tal-familja. Għati l-għajnuna tiegħek lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom fid-djar tagħna, fl-isptarijiet tagħna. Nitolbuk Mulej biex tibat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna l-koll biex aħna wkoll narfu insamru għajnejna fuqek u ngħixu dak li inti titlob minna. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-grazzja li nkunu aħna wkoll f'qajrin umli biex nilqgħu fil-verità il-kelma ta' ibnek, int li tgħixu s-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar is-sebħ tal-latana, lubna jroddu bil-ferħ imaw ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu siedna. Il-Mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzoħaj l-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt lill-ġnus meta wrejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċti intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint Mulej, inti lajn ta' kull qudusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek,
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobż da kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Għallejtu Alla sema biex teħx fosti il-bnedmi, sirt bniedem wieħed minna biex tibni li l-ħatjin, sirt bniedem wieħed minna biex tibni li l-ħatjin. O bambin ċkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija, o Alla taħnina, min kem dbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt, min kem dbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt. Lemħu kutredu l-kwikeb, xinrawk tarbija far, imqeda fufti tiben, għalli fqar fost il-fqar, imqeda fufti tiben, għalli fqar fost il-fqar. Widdew bil-qawwa biex bl-izbaħdija juruh lewietek l-ommok Marija, o maħallina f'dirajna inbennu, u ma qalbna inħadnu, f'dirajna inbennu, ma qalbna inħadnu. Nila tibki xizjet, ninni Ġesu bambin. Ħallina l-biki, għax aħna nidimmin. Ejjew ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninnila tibki xisjed, ninni Ġesu bambin. Ħallina l-biki, għax aħna nidimmin. Ejjew taraw bajnejkom lill-Alla kbir tal-ħnina, bambin sabiħ u ħelu ili niġu bennina. Nitolbu. Atina nitolbuku Alla li tista' kollox, li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Siedna. Nixtieq li dolodu noffru dawn it-tliet avamarijiet, partikolarment għal żewġ titrabi li illum għandu jsir intervent fuq.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Ismewit jixdu l-kobor bil-ħnina tal-mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija.